Il-15 ta' Lulju jimmarka l-Jum Dinja t-Taħriġ taż-Żgħażagħ. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet, Youth Services Malta fiħdan il-Fondazzjoni għal Ħarsien Soċjali, l-FSWS, organizza ġurnata ta' attivitajiet biex iż-żgħażagħ li jagħmlu parti minnha ikollhom l-opportunità jintegraw u jikkolabraw flimkien. L-għan ewlieni ta' din il-ġurnata kien li ż-żgħażagħ jiffokaw mhux fuq l-isfidi u l-ostakli li jiltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum, iżda fuq il-kapaċitajiet u l-abiltajiet tagħhom stess. L-attività kienet maqsuma f'diversi workshops fejn iż-żgħażagħ setgħu jesprimu t-talenti tagħhom fuq oqsma differenti bħal fotografija, l-arti u l-mużika. Fil-workshop tal-fotografija talmu kif jieħdu ritratti b'użu ta' tipi differenti ta' dawl. Permezz tal-perkussjoni żviluppaw ħiliet biex jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom bil-mużika. Fil-workshop tal-arti pinġew u kitbu messaġġ lilhom infushom bħala mezz ta' motivazzjoni fil-vjaġġ edukattiv tagħhom. Din l-arti se titwaħħal fl-uffiċini ta' social workers li jaħdmu għat-tfal bħala sors ta' ispirazzjoni u kuraġġ. Tkellimna ma' Martin Ketkuti, manager tal-Youth Services Malta, fejn qalilna li permezz ta' din l-inizjattiva qed nuru liż-żgħażagħ kemm importanti li jemmnu fihom infushom. L-intenzjoni hija li aħna mhux biss niffukaw fuq l-element problematiku taż-żagħżugħ imma wkoll niffukaw fuq l-element pożittiv illi u l-kreattività u s-sabiħ taż-żagħżagħ u nżewġuhom flimkien bil-għan li ngħinu liż-żagħżagħ jieħdu dak il-proċess ta' empowerment u jilħqu l-milja tagħhom fil-ħajja tagħhom.